Il-pandemija weldet servizz ġdid fil-qasam tas-saħħa illi għadu jingħata bl-aħlas bit-tnejn sal-ħadd lejlu nhar. Persuni li jkunu jixtiequ jikkonsultaw tabib mingħajr ma jinqalgħu mid-dar jistgħu jagħmlu użu mis-servizz tat-telemediċina. Tim ta' tobba jagħtu pariri mediċi dwar sintomi li rrappurtawhom il-pazjenti u gwida ġenerali fuq is-servizzi kollha disponibbli mis-servizz tas-saħħa fil-komunità. Isir ukoll kuntatt mat-tobba taċ-ċentru tas-saħħa jiġu bbukjati testijiet tad-demm u jipprovdu informazzjoni dwar ir-riżultati. Biex il-pazjent ikun muqdi aħjar, qed titħaddem ukoll sistema ta' appuntamenti għal min jixtieq servizzi mill-kliniċi tal-kura primarja fil-komunità. B'telefonata fuq żewġ numri dedikati għal dan is-servizz, il-pubbliku jingħata appuntament. Jew għall-qreb klinika jew għall-klinika fejn jista' jiġi muqdi l-ewwel. Id-deċiżjoni finali fejn tmur hija tal-persuna. Dan huwa possibbli għax il-primary care għandha wkoll aħna l-electronic patient record, allura m'għandekx il-bżonn il-physical file, il-records tiegħek huwa kullimkien u jistgħu tiġi mqdija minn kullimkien. Issa xejlek pereżemp hemmx għalfejn jgħidlek issa l-file tiegħek sakemm nibatuh in-naħa l-oħra. Għandek ġurnata, għandek jumejn, inti tmur tista' bħalissa, as we speak, tkun il-Mellieħa u jkollok xi ħaġa u tinqeda mill-community clinic tal-Mellieħa, tasal jinna fil-health center ta' x'imkien ieħor u jiġrilek xi ħaġa oħra u dak il-ħieses jaqdik u jaf x'ġaralek ġol l-Mellieħa. Qed tifhem ġifieri għaliex għandek continuity of his patient history li hija real time. Il-kap eżekuttiv tal-kura primarja, Rosen Camilleri, qalet il-intlaqa tajjeb ukoll is-servizz tat-teħid tad-demm mill-kliniċi fil-komunità, servizz li sa ftit ta' żminilu kien jingħata biss miċ-ċentri tas-saħħa. Mhux naqqasna l-load, żdiedet id-domanda għaliex dak li jkun ovvjament meta you open the access jiġu iktar nies. U repeats dawn huma by appointment, ġifieri u repeats ikunu iktar faċli, iktar frekwenti. Bħalissa, jinsab għaddej programm ta' manutenzjoni u titħib f'diversi postijiet biex ikomplu jinfetħu aktar kliniċi fil-komunità, f'Malta u f'Għawdex.